Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tammar fart tikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jammar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej ikun bħal siġra ħdejn l-ilma mħawla, beruqa mxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tgħedix milli tagħmel il-frott. Jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jien il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu. Lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla tgħin nixjat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżduma bħal tibna li tajjara r-rieħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Ħuti, jekk Kristu mxandar laqa mill-imwiet, kif jgħidu xi wħud minnkom li ma hemmx qawmil tal-mejtin? Għax jekk il-mejtin ma jqumux, anqas Kristu ma kien imqajjem? U jekk Kristu ma kienx imqajjem, fira l-fidi tagħkom u intom għadkom fid-dnubietkom u mitlufa wkoll ma dawk li raqdu fi Kristu. Jekk għandna tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma l-bnedmin. Imma Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Allelujja, allelujja, iffirħu u għaqbżu bil-ferħ jgħid il-mulej għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. Allelujja, allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu niżel ma' 12 u waqaf wita, flimkien ma' kotra kbira ta' dixxiepli u folla kbira ta' nies, minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm, u mixtajta ta' Tir u Sidon. Ġesu rafa' għajnejh lejn id-dixxiepli tiegħu qal: Ħenjin intom il-foqra, għax tagħkom jassaltna ta' Alla. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ, għax għad tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku, għax għad titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom, jgħajrukom u jwarbu isimkom bħal li kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk, ifirħu u għabżu bil-ferħ, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema, l-istess għamlu mis-sirjithom lill-profeti. Imma ħażina għalikom intom l-onja, għax il-faraġ tagħkom ħadtuh. Ħażina għalikom intom li għalissa mxebbejn, għax għad tkunu bil-ġuħ. Ħażina għalikom intom li għalissa titku, għax għad tnewħu tibku. Ħażina għalikom meta kulħadd isemmikom fil-ġid, għax l-istess għamlu mis-sirjithom lill-profeti folozz. Dan is-sitħat ta' matul is-sena. U llum Ġeremija jirrabja li l-Iżraelin qabdu jaduraw Alla toħra flok lill-Alla l-veru. Dan hu dnub tal-idolatrija. Meta minflok Alla inqisu xi ħaġa oħra aktar importanti f'ħajjitna. Ġeremija jikteb li l-idolatrija tagħmilna misħuta. Imqar jekk maħniex naduraw kull statwa li tiġi qudiemna, xorta rridu niftu għajnejna mill-idolatrija. Nagħmlu ħafna ħin u sforzi nippruvaw inġibu marki għoljin, jew nirbħu kompetizzjonijiet, jew nkunu l-aktar tfal cool tal-iskola. Imma l-unika ħaġa li tassew tiswa hija jekk aħniex nipprovaw inħobbu bħal Kristu. Dan hu li jżomm lil ruħna f'saħħitna. Inkella, kif jikteb Ġeremija, insiru bħal siġra tal-arar fix-xari li tagħmmar far tikwi fid-deżert, art mielħa fejn ħadd ma jammar, ħadd ma jrid iħossu hekk. Ġeremija jikteb li dawk li jafdaw f'Alla huma mbierka bħal siġar b'saħħithom,
Aħna msoqqija bl-imħabba ta' Alla. Xorta jiġrolna affarijiet koroħ, imma s-siġar tagħna jibqgħu b'saħħithom imqar meta tkun isħana u n-nixfa. L-eruq tas-siġar spiritwali tagħna jkollhom l-ilma fihom. Il-ħajja tista' ġibilna niket jew taħbit, imma Alla xorta jħobbna. Fil-Vanġelu tal-lum, Ġesu jitkellem dwar dawk li huma mbirka. Dawk li bħalissa huma foqra, imġewħa, imnikta u mibgħuda. Għad isibu s-serħan falla fis-sema. Nis li jissa jimlew lilhom infushom beħwejjex tad-dinja, għad isibu ruħhom misħuta kif jgħid Ġeremija. Minflok, ejjew inqedu t-tama u l-fiduċja tagħna fi Kristu rxoxt. Ta' kuljum, ejjew noffru t-talb, il-ħidma, il-ferħ u d-batija tagħna lil Mulej. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!